Il-Kummissarju Ewropew għas-Saħħa u l-Konsumatur John Dalli bat ittra lill-Ministri tas-Saħħa tas-27 stat membru fl-Unjoni Ewropea dwar il-każ tal-implants tas-sider prodott minn kumpanija Franċiża. F'din l-ittra John Dalli qed jissuġġerixxi lill-Ministri biex ikunu aktar viġilanti ħalli jkunu evitati inċidenti simili. Meta kien qed jipparteċipa fil-programm Għandi xi ngħid preżentat minn Andrew Assoppardi, John Dalli qal li każi simili ma jiġrux spiss u dan kien każ ta' frodi mwettaq minn kumpanija Franċiża. Dan huwa każ illi ma jiġrux bħalu kuljum, tajjeb, dan hija frodi. Il-każ li għandna f'dan il-każ huwa frodi, huwa bniedem illi qal illi ħajproduċi prodott u meta kien qiegħed fil-fatt jipproduċi kienet juża ingredjenti differenti. Is-sistema ta' approvazzjoni ta' dawk l-oġġetti li jaqgħu taħt id-definizzjoni ta' apparat mediku hija regolata minn liġi li sas-sajf li ġej se tkun emendata. Għandna diġà liġi, però xi xhur ilu aħna konna qed nisma' din-liġi li għandna bżonn nirreveduha. U aħna qed nirreveduha di tajjeb u fil-fatt baqgħet titra mill-brat l-ewwel fejn qegħdin ngħid lill-Ministri kollha tas-Saħħa x'passi jridu jieħdu ta' kontrolli iktar f'pajjiżhom biex ikunu jistgħu jikkontrollaw dawn l-affarijiet. Sa dan it-tant minn studju preliminari li twettaq mill-Kumitat Xjentifiku tal-Kummissjoni Ewropea ma riżultax li l-implants prodotti mill-kumpanija Franċiża qed ipoġġu n-nisa f'riskju ta' saħħa. Madankollu rrimarkaw li kull każ għandu jkun trattat individwalment, għalhekk ir-rakkomandazzjoni tibqa' lin-nisa li qed iġorru dan it-tip ta' implant tas-sider u huma mħassba għandhom ikellmu l-kirurgu